L-avviż legali tal-liċenzjar tal-kuntratturi huwa wieħed dajjef u ineffettiv. Dan sostnietu fi stqarrija qiebsa l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin wara li din il-ġimgħa daħal fis-seħħ l-avviż legali li permezz tiegħu il-liċenzjar tal-kuntratturi sar obbligatorju b'liġi. Għalkemm din kienet xi ħaġa li l-MDA tisħaq fuqha għal snin sħaħ, l-istess assoċjazzjoni tinsab iddiżappuntata b'dan l-avviż, dan minħabba li ma tistax tifhem għaliex ma sarx obbligatorju li l-kuntratturi jkunu koperti polza ta' assigurazzjoni adegwata li tkopri l-proprjetajiet u d-danni ta' terzi u li tkopri wkoll l-impjegati tal-kuntrattur. Hawnhekk l-MDA spjegat li dawn in-nuqqasijiet idajfu ħafna dan l-avviż legali ġdid kif ukoll jagħmluh ineffettiv tant li mhux se jikseb ir-riżultati mixtieqa. L-assoċjazzjoni sostniet li quddiem il-ġrajiet riċenti ta' mwiet fl-industrija tal-kostruzzjoni, il-gvern ta' Roberta Bela għażel li ma jdaħħalx dan l-obbligu fuq min irid jopera bħala kuntrattur. L-MDA appellat lill ministru responsabbli biex jemenda dawn ir-regolamenti u bosta regolamenti oħra b'mod immedjat sabiex jitjiebu l-istandards ta' kwalità u sigurtà tal-industrija tal-kostruzzjoni. L-assoċjazzjoni saħqet l-industrija tal-kostruzzjoni teħtieġ qafas legali li jiżgura li kuntratturi kwalifikati u kompetenti biss ikunu liċenzjati biex joperaw f'Malta. Dan għaliex liġi dgħajfa tpoġġi s-sigurtà tal-pubbliku u l-impjegati tal-kuntrattur f'riskju kbir.